Disgwit ieħor fil-Partit Nazzjonalista reġa' kixef il-qasma kbira li hemm fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil. Kien il-Kunsillier Nazzjonalista ta' Birkirkara Justin Xkembri ħoloq kwistjoni oħra fil-Partit Nazzjonalista u li tat l-opportunità lil bost esponenti tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil biex jattakkaw lil kap Nazzjonalista Adrian Delija. Il-ġimgħa fuq Facebook Xkembri kiteb li jaqbel mal-politika tal-Ministru Taljan Matteo Salvini li ma jiddejjaq xejn jattakka lil pajjiżna. L-esponenti tal-fazzjoni Busuttil ħadu x-xoqqa f'moxta biex jerġgħu jiftħula fuq il-kap Nazzjonalista Adrian Delija. Dan għal-fatt li Xkembri huwa esponent qrib ħafna ta' Adrian Delija, tant li fil-ġurnata li vvutaw dwar il-futur tiegħu fit-tmum tal-partit, Delija għażel propju lill-Kunsillier Nazzjonalista Justin Xkembri biex jitla fuq il-palku jitkellem favorih u kontra dawk li ridu jtajruh mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan kollu l-fazzjoni Busuttil ħatfet l-okkażjoni u mal-ewwel kitbet kontra Xkembri u attakkatu. Id-Deputat Nazzjonalista Karl Guder kellu kliem jibes għal Xkembri u sejjaħ dak li kiteb bħala ġen u ddissoċja ruħu mill-kumments ta' Xkembri. Kiteb ukoll id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami u tefa' ritratt ta' missieru Edi Fenekadami u qal li dawn huma l-valuri li ħaddan. Kiteb ukoll id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li attakka lil Xkembri, iżda għażel li jħassar il-messaġġ tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap Nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jikkundanna dak li kiteb Justin Xkembri li ġab l-għadab ta' bosta mill-fazzjoni Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.